Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil iltaqa' mal-ħaddiema fit-Tarzna ta' Malta fejn kellu l-opportunità jitkellem magħhom fit-tul dwar il-ħidma li ssir ta' kuljum. Matul iż-żjara Simon Busuttil ra l-ħidma għaddejja u dawar ukoll f'mużew li jinsab fit-Tarzna stess fejn hemm makkinarju tal-passat miżmum b'tant tozza. Din kienet żjara mhux biss importanti għalija, imma wkoll emozzjonali ħafna għalija, li din kienet l-ewwel darba li kap tal-Partit Nazzjonalista għamel żjara fit-Tarzna. Dan inqisu bħala post simboliku, bħala l-bennina tal-ħaddiema u jiena qalbi qiegħda mal-ħaddiema. It-Tarzna taħt it-tmexxija tal-familja Palumbo bidlet industrija ta' pajjiżna li kienet tgħix fuq it-taxxi tal-Maltin għal industrija li qed issarraf f'investiment qawwi. Tantu hekk li llum il-ġurnata it-Tarzna ta' pajjiżna qed tilqa' oil rigs u super yachts għat-tiswija fil-baċiri Maltin. È cambiato il posto qui. Questo è diventato un posto di un'eccellenza mondiale. Hawn inbidel il-post u sar post eċċellenza mondjali. Illum nistgħu ngħidu li wasalna f'punt fejn din it-tarzna verament saret tarzna navali, kemm f'dak li għandu x'jaqsam mal-vapuri kummerċjali kif ukoll għas-super yacht. Aħna determinati għall-ekonomija Maltija. F'5 snin ipprovajna ninjettjaw madwar 200 miljun euro fl-ekonomija Maltija li qabel kien jikkontribwixxi għalihom min iħallas it-taxxi. Che sicuramente prima era a carico del contribuente. Din kienet l-ewwel żjara li saret minn politiku lit-Tarzna kemm ilha taħt it-tmexxija ta' Palumbo filwaqt li l-gvern għadu jinjora li mqar jiltaqa' ma' tmexxija tal-post li jħaddem ammont ta' nies u fuq kollox jagħti tant lill-ekonomija Maltija. Siamo stati visitati da una delegazione. Kena din iż-żjara mid-delegazzjoni nazzjonalista, stedinna wkoll il-partit ieħor il-Partit Laburista u nistenna li anke huma jistgħu jiġu hawn u jaraw il-bidla kbira li seħħet f'dan il-post. E vedere il grande cambiamento che c'è stato. Viżibilment dispjaċut li t-Tarzna li tant qed tikkontribwixxi u tħaddem nies ġiet injorata mill-gvern. Antonio Palumbo fisser iż-żjara tal-Partit Nazzjonalista bħala messaġġ ta' rispett. Di rispetto al lavoro prodotto. Inqis din iż-żjara bħala messaġġ ta' rispett tax-xogħol prodott minn kulħadd, miż-żgħir sa jien stess, li f'mument ta' diffikultà ekonomika mondjali iddeċidejt li niġi hawn u ninvesti tant frott il-passjoni tiegħi. Dove solo la passione e l'incoscienza mi ha portato qui. Matul iż-żjara, il-familja Palumbo iwriet il-ħsieb li l-investiment fil-faċilitajiet u l-ħaddiema ikompli.